Wara li matul il-jum tal-ġimgħa tkisser ċirku ta' serq ta' annimali fil-Biżbiżija, issa bdiet ħidma importanti biex tingħata l-għajnuna neċessarja l-annimali kollha li jinstabu f'kundizzjonijiet ħżiena ħafna. Dan spjegaħ ukoll ma' One News is-Segretarju Parlamentari responsabbli mid-drittijiet tal-annimali Clint Camilleri fejn qal li hemm impenn qawwi mid-direttorat biex dawn l-annimali jingħataw il-kura neċessarja. L-annimali kollha li sibna li kienu f'kundizzjoni ħażina jew kellhom bżonn trattament, ħadnihom mal-ewwel l-isptar tal-annimali fejn qegħdin jingħataw issa l-kura neċessarja sabiex ovvjament naraw li id-drittijiet tal-annimali jiġu verament imħarsa u fl-aħħar mill-aħħar nkunu nistgħu nirritornawhom għand familji li jkunu lesti wkoll li jieħdu ħsieb u jieħdu ħsieb anzi l-kura tagħhom. Tkellimna wkoll ma' Noel Montebello, direttur fih dan l-Animal Welfare, fejn spjega li jekk kif il-kondizzjoni tal-15-il kelb misjub taqleb għall-aħjar wara li ġew maħqura se jkun iffaċilitat il-proċess biex tinstabilhom dar biex ikunu jistgħu jesperjenzaw l-imħabba. Ħanibdew niffaċilitaw il-proċess mal-NGOs biex insibulhom home wara li ovvjament ingħata sentenza mill-qorti. Madankollu il-klib kienu wkoll depressed għax kelb meta jkun maħqur jgħaddi minn proċess li jkun depressed, allura aħna li ngħixu magħhom inħossu dik id-dieqa. Biss ma kinux biss il-klieb li nstabu f'kundizzjoni kritika hekk kif instabu wkoll madwar 15-il żwiemel li sabu l-għajnuna u l-protezzjoni fil-kavallerija tal-Pulizija. B'ċirki ta' serq tal-annimali ġu sfrattati mhux biss wara l-ħidma tal-Pulizija iżda anke permezz tal-infurzar min-naħa tal-Animal Welfare li kull ma jmur dejjem qed jiżdied kif sostna is-Sur Montebello. Fil-fatt is-sena dieħla kull ħanarmatin propju fuq l-enforcement biex insaħħu biex każijiet bħal dawn aħna ma nittollerawx każijiet dil-kwalità. Kull sena dan id-direttorat jagħmel ukoll madwar 5,000 operazzjoni ta' salvataġġ ta' annimali. Is-Sur Montebello spjega li l-akkużati b'serq ta' annimali se jkunu qed jitressqu fil-qorti fi żmien li ġej anke l-fatt li l-Animal Welfare ippreżentaw kwerela bil-provi ta' abbużi kbar fuq l-annimali misjuba.